Tintemm b'suċċess is-sitt edizzjoni ta' Rigal b'imħabba, b'rekord ta' madwar 8,000 rigal miġbur għat-tfal vulnerabbli madwar Malta u Għawdex. L-inizjattiva hija qalbi ħafna għaliex mhux biss tferraħ lil dawk it-tfal li forsi ma jistgħux igawdu iż-żminijiet tal-milied bħal tfal oħra, iżda turi l-valuri b'saħħithom tagħna l-Maltin, il-valur tal-empatija, tal-ġenerożità, tal-qalb tajba tal-poplu tagħna li kull darba illi jaraw lil xi ħadd fil-bżonn b'mod naturali tara l-poplu Malti Wawċi jagħti l-għajnuna tiegħu. Fil-bitħa tal-Berġa ta' Kastilja Dr. Lidja Bela u binta Georgia May ringrazzjaw lil kull min kien parti minn din l-edizzjoni biex kull tifel u tifla jkollhom rigal fil-miliet irrispettivament mill-isfidi li jkunu jistgħu għaddejjin minnhom. Jiena qiegħda kuntenta ħafna u minn qalbi nixtieq nirringrazzja il-poplu Malti Wawċi tal-ġenerożità kbira tagħhom. Fil-preżenza tal-Prim Ministru Roberta Bela, Dr. Bela għamlet referenza wkoll għal rigal b'imħabba b'differenza b'rizq l-annimali, inizjattiva li twildet flimkien ma' Jake Vella u li din is-sena ġiet estiża wkoll għal Għawdex. Waqt l-għeluq ta' din il-konferenza diversi persuni mill-forzi dixxiplinati taw semhom biex ir-rigali jittieħdu f'dar il-Mediterran biex jibdew jitqasmu l-itfal malajr kemm jista' jkun. Il-Ministru għas-Sigurtà Byron Camilleri qal li jħossu gburi kif il-forzi dixxiplinati tal-pajjiż għandhom sem attiv għal darb'oħra f'din l-inizjattiva u rew li l-missjoni tagħhom tmur lil hinn mis-servizz tas-sigurtà billi joffru tama ferħu tbissima lil tfal li jixirqilhom miliet mimli mħabba u dinjità. Intant is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa-Ġivelli qalet li huma inizjattivi bħal dawn li jkomplu jaqdu l-komunitajiet flimkien u sena wara oħra juru l-ġenerożità tal-poplu Malti Wawċi.